Annabel Vassallo. Sal-età ta' 35 sena, tfajla bħal ħafna tfajli Tampara. Annabel tfajla mimlija ħajja. Tfajla mdawra b'ħafna ħbieb. Illum naf xi ħbieb ta' veru għandi. Huma għandi ħafna imma għandi ftit. Dawk il-ftit li jiena irrid inkun magħhom biss. Bis-saħħa tagħhom f'dawn it-3 snin jiena mort id-Dolomiti. Ma qatt ma qataw li qalbi, jien nibda naqta' qalbi kif jista' jkun jiena. Allura hemm rapport ta' biberija twila. L-aħħar 3 snin, Annabel għaddietom tiġġieled għal ħajjitha. Marda li ma fadal xisir biex titfejjaq. Marda li se twassal għal-mewt. Għalija l-fatt li xi ħadd ġie jieħodli hekk dal-interview ħajkun parti mill-wirt tiegħi li ħanħalli warajja. Annabel illum għandha 38 sena. Il-battalja ta' Annabel bdiet mal-bidu tas-sena 2007. Fit-tieni ta' Jannar bdejt is-sena vera hekk sabiħa ħafna. L-aħbar li tingħata Annabel dakinhar hija aktar xokkanti. Mela, ġejt diagnosed b'tumur aggressiv fonqi, però dakinhar meta jiena suppost kont ixxukkjata, kont naf li hemm xi ħaġa ħażina f'dari għaliex kont muġuha. Però once li qalli u naf x'kelli, ma nħakmitnix panik jew biża' hekk dak il-nar qisu xi ħadd waddabni ġo dan l-oċean fejn hekk kont imdawra minn kull angolu bimħabba kbira, bimħabba paċi bliema pana. Il-marda li hija ma saritx il-kundanna tiegħi, imma hekk saret sors fejn skoprejt li l-nifsi. Saret vjaġġ intern miegħi nnifsi fejn hekk għarraft id-djufija tiegħi, għarraft l-iżbalji tiegħi u apprezzajthom, imma għarraft il-tajjeb tiegħi u għożejtu u ringrazzjajt l-Alla ta' ħajti kollha f'dawk il-perjodu hekk, f'dak il-moment.